Nilqawkom eżis aħwa. Grazzi eżis aħwa nilqawkom. Xut minnkom daw kollha li jittarawna bħassa fuq YouTube bdejdu mamma mija kemm domtu biex tibdew il-lejla. Kemm domna biex nibdew fuq YouTube jew fuq Facebook jew fuq dan il-video. Imma inna d-dajjina hawnhekk mis-seba ta' filgħaxija u nirringrazzjaw il-Alla għax il-mulej għamel l-opri tiegħu fejqan ħelsin. Grazzi mulej professiji. Grazzi mulej. Mulej għaddis ringrazzjawk. Ta' dak kollu li tiġa tagħmel magħna u tkompli tagħmel u tiqafx tagħmel. Għatina l-ġuħulat ċalik missi għaddis. Għamel qalbna dixxena dejjem għalik. U qatt ma ngħidulek biżejjed, imma dejjem ngħidulek iktar u iktar minnek mulej. Kabbar fina ġuħ li dejjem nibqgħu nixxenqu għalik minn ġimgħa l-ġimgħa minn jum għal-jum. U glorifika l-isem qaddis tiegħek mulej f'isem Ġesu Kristu. Illum qabel ma nibda l-messaġġ ħanejdilkom biex tgħidu talba. Il-messaġġ li għandi llum huwa għal nies li huma bil-ġuħ. Il-fatt li jkollok il-ġuħ spiritwali hija minna nfisha barka kbira. U jekk hemm wieħed mis-sinjali li jista' jkun li inti tkun mejjed jew mejta spiritwali hija li ma jkollokx ġuħ Alla. Allura il-messaġġ tiegħi llum ħajkun jismu sferi, livelli diversi ta' sferi tal-preżenza t'Alla. Realms, various realms or different realms of the presence of God. Peress li ġimgħa ilu bdejt nitkellem fuq il-preżenza t'Alla, ħassejt li għandi nkompli għax hemm tant hemm iktar aħwa. U li nixtieq ngħidlek minn qalbi hija li bis-serjetà tgħidx number one neħla loġġ. Tox tgħid kemm sar ħin, jew xi sħana, jew ġbart, jew għax għandi l-ġuħ. Għal ftit minuti iffokka fuq dak li il-mulej għandu għalik il-lejla. Ħalli l-ispirtu tiegħek bl-Ingliż xi kultant ċertu kliem idur aħjar, but the capacity of your spirit will be able to receive what God wants to deliver. Il-kapaċità, ma mill-kapaċità bil-Malti ma ddux kapaċità, fimt? Kapaċità mbagħad tiġi xi ħaġa oħra. Imma eżatt, l-ispirtu tiegħek ikun jesektar għal dak li Alla jixtieq jiddeliverja jwassal lilek. Għalhekk alla għajnejk u għejd it-talba warajja. Mixi qadis. Espandi wessa l-ispirtu tiegħi biex nixxenna iktar għalik u biex nkun kapaċi nirċievi aktar dak li inti għandek għalija. Hemm iktar fl-isferi soprannaturali li int għandek għalija mulej. Kisser u neħħi kull limitazzjoni u kull forma ta' ħsieb antik u irreplacjah bi ħsibijiet ġodda mġedda u friski biex l-iskop t'Alla li għandu għal ħajti iseħħ. Kisser kull forma ta' familjarità minn moħħi, ħsibijieti u qalbi ħalli nirċievi l-sferi u realms diversi tas-saltna tal-qawwa u l-glorja t'Alla. Grazzi li dan qed iseħħ issa stess fija f'isem Ġesu Kristu. Amen. Il-messaġġ li predkajt u xandardilkom qabel dan kien fuq ġuħ għal preżenza t'Alla. Tkellimna u semmejna 3 livelli tal-preżenza t'Alla. Tkellimna fuq hemm dik li tissejjaħ l-omnipreżenza. Skont Salm 139 minn vers 7 sa 9
titkellem li l-preżenza tal-Alla qiegħda kull imkien. L-omnipreżenza qiegħda kull imkien. Kull imkien fisser kull imkien. Jiġifieri tista' tmur fid-deżert u ma tarax ruħ ma l-preżenza tal-Alla qiegħda hemm. Tista' tmur fuq il-qamar u forsi xi wħud minnkom xi kultant tmorru sehem u l-preżenza tal-Alla tkun hemm. Sewwa. Anka fl-aktar profondità tal-kreazzjoni tal-Alla, il-preżenza tal-Alla qedem. Il-preżenza tal-Alla bħalsa qed anka Paċeville, anka fid-djar tal-prostituti. Il-preżenza tal-Alla qedem. Dik jessejħa tissejjaħ l-omnipreżenza. U kont qedtilkom kif meta kont għadni fil-bidu fil-mulejjina u sirt dak li bl-Inglis jgħidulu a radical machine gun witnessing machine. Kull ħaġa li titċaqlaq u teħu nifs kont ngħidilha fuq Ġesu. Kont letteralment kont żeffien, dak ma fiha xejn ħażin li tkun żeffin, ovvjament jiddependi x'tisfen, huwa li ma' mużika tisfen, ma kont żeffien professjonist. Imma kont inħobb ukoll immur id-diskos. U apparti li kont nisfen, kont nieħu pieċi nisfen ma' xi waħda. Sewwa? U meta kont nisfen ma' xi waħda, ħafna drabi il-klim tiegħi ġewwa d-disko fuq id-dance floor jew fuq kien jispiċċa fuq Ġesu. Bis-sejr qed ngħidilkom. Issa dak mhux qed intikom xi idejat biex issa tmurru paċi fil-qogħdu titkellmu fil-Ġesu. Sewwa? Ma kontx naf ċertu affarijiet li naf illum. Illum il-ġurnata żgur m'intomx ħatarawni fl-ebda disko ta' Paċeville. Sewwa, issa kallej li mur Paċeville, ħanu ħol xi ħadd miegħi mhux ħamur waħd disko. Sewwa? Imma qed ngħidilkom jiġifieri li meta kont vera, kont għadni kif tajt ħajt il-Ġesu. Inti taf li meta ħafna drabi, ħafna minn nies ħadu ħajthom il-Ġesu. ċertu affarijiet li jkunu għamlu fil-passat jibqgħu jagħmluhom sewwa. Għaw minnkom għamiltu hekk? Sewwa, għaw minna? Għaw minn minnkom li tafu li inti salvat, tħobb il-mulej ma għadek maħkum b'xi ħaġa. Issa tħalli xejn jaħkmek. Tħalli xejn jaħkmek, la sigaret, la droga, la pornografija, la gideb, la tqasqis, tħalli xejn jaħkmek għal ġid tiegħek. Jekk trid dak l-aqwa li Alla għandu għalik. Amen? Jekk trid l-aqwa li għandu għalik, tħallu xejn jaħkmek minn tad-dinja. Sewwa? Ma msomma anyway, mela l-preżenza tal-Alla hija kullimkien. Kulħadd jgħid Alla qiegħed kullimkien. Issa, ġieli smajtu Kristjani jgħidu lek Alla mhux kullimkien qiegħed m'għandix għalfejn niġi River of Love. Vera u mhux vera. Aħna meta niġu River of Love jew niġu jew fejn hemm knejjes simili li jixxenqu għall preżenza tal-Alla, issa mhux qed nitkellmu iktar għall-omni preżenza. Qed nitkellmu issa fuq il-preżenza il-Bibja tgħidilha the manifest presence of God. Amen. Il-preżenza ma timmanifestax kullimkien. Il-preżenza kellimkom morru simgħu l-messaġġ li għamilt timmanifesta f'ċertu luoghi, ċertu postijiet għax hemm ċertu affarijiet li jridu jseħħu biex dik il-preżenza topera. Bdu xi ħaġa ħwa, ħantikom eżempju ċar. Mela bħalissa din il-kamra mimlija bl-elettriku. Kontu tafu li hija mimlija bl-elettriku? Imma ħadd mu qed imut, mhux ħadd minnkom ħajmut b'xokk. Sewwa? Imma jekk inti iddaħħal xi ċavetta u minflok iddaħħal plakka iddaħħal iċ-ċavetta tiegħek, ħajsibuk b'xarek spajki. U jekk ma kellek xar, jitla lek ix-xar. Sewwa għax inti tkun għalkemm id-dawl qiegħed hemm imma mhux qed iweġġek, imma inti issa għamilt xi ħaġa biex tattiva il-qawwa tal-elettriku fik. U ovvjament l-elettriku ħafna drabi jispiċċa joqtlok għax inti m'intix ġismek ma jiflaħx għall-elettriku. Allura il-preżenza tal-Alla hija simili għalkemm il-preżenza qiegħda kullimkien imma tiġi attivata fejn hemm ċertu prinċipi li qed joperaw. Waħda minnhom hija l-ġuħ. L-oħra fejn Ġesu Kristu jiġi molli, fejn Alla jiġi onorat,
fejn hemm nies li għandhom il-ġuħ għall-Alla u l-preżenza tal-Alla, fejn iħallu l-Ispiritu Santu joopera. Ma tistax, huwa kważi impossibbli, ħallina mhux totali, ma kważi impossibbli tesperjenza l-preżenza u l-glorja tal-Alla u l-manifestazzjoni tal-preżenza tal-Alla jekk inti tmur x'imkien biex teħlisha. M'intix ħassam. Tifhem? U hemm ċertu postijiet fejn tista' tmur x'imkien joħorġ u anke forsi tissejja knisja, komunità u xirka whatever, imma ma jagħtux spazju għall-preżenza tal-Alla. Okay? Mela, mbagħad titkellimna fuq il-preżenza ġafina. The indwelling presence. Il-preżenza ġafina, il-preżenza qiegħda f'kull ħadd, il-preżenza tal-Alla qiegħda f'kull bniedem fid-dinja jew le? Iva jew le? Min jaħseb li iva? U li dej. Il-preżenza tal-Alla qiegħda f'kull bniedem fid-dinja u li dej. Kemm minnkom temnu li l-preżenza tal-Alla mhix qiegħda f'kull bniedem fid-dinja? Bravi. Il-Bibja tgħidlek bl-aktar mod ċar, Ġwanni 1 vers 12 u 13. Għandek l-ewwel Korintin 6 vers 19 u 20. L-ewwel Korintin 3 vers 16 u 17, tieni Korintin kapitlu 13 vers 5 u diversi postijiet oħra fejn il-Bibja tgħidlek issa ġismek sar it-tempju tal-Alla, it-tempju tal-Ispiritu Santu. Issa jammar fik l-Ispiritu Santu jekk inti ġenwinament imwieled mill-ġdid. Jekk m'intix imwieled mill-ġdid m'għandekx l-Ispiritu tal-Alla fik. Amen? Tkun ġenwinament imwieled mill-ġdid. Mela min mhuwiex imwieled mill-ġdid, anke jekk jiġi l-fellowship, anke jekk jiġi l-Knisja, anke jekk imur il-katedral ma tagħmilx differenza, xorta jibqa' mejjed u mingħajr il-preżenza tal-Alla fih. Għax trid titwieled mill-ġdid. Rajta mek sissa? Mela l-omnipreżenza, il-preżenza fil-bniedem li twieled mill-ġdid, pija m'għandhom l-Ispiritu tal-Alla fihom. Għaw xi ħadd jgħid li xi spiritu għandhom fihom? L-Ispiritu tad-dinja. Min m'għandux l-Ispiritu tal-Alla għandu l-Ispiritu tad-dinja fih. Sawa, u huwa l-Ispiritu tal-Antikrist, huwa l-Ispiritu tad-demonju, tax-xitan. Kollha kemm aħna dil-ġimgħa xi ħaġa u ċaħat ma femni sewa, imma kolla kemm aħna twilidna mejtin, misħutin, imwarbin, mifrudin minn Alla. U l-Ispirtu li kien ġofina kien l-Ispirtu tad-dinja. Meta twilidna mill-ġdid imbagħad irċivejna l-Ispirtu tal-Missier mis-sema. Amen? Alleluja. Imbagħad it-tielet ħaġa, it-tielet preżenza, tkellimna fuq il-preżenza timmanifesta, ġifieri il-preżenza tangibbli. Kemm hawn minnkom intom hawnhekk tiġu u ħassejtu il-preżenza tangibbli tal-Alla. Sewa. Issa nkunu onesti. Ġieli mortu postijiet reliġjużi, anke jekk imsejħa knejjes, u ma ħassejtx il-preżenza tal-Alla. That's right. Ħafna minnkom. U dik hija l-verità. Jiġifieri ma jfissirx għax immur knisja bil-fors ħansib il-preżenza tal-Alla hemm timmanifesta, hemm l-omnipreżenza, ma m'hemmx il-manifestazzjoni tal-preżenza tal-Alla. Enti fhem? Alleluja. Il-manifestazzjoni tal-preżenza tal-Alla apparti li tħossa fuq ġismek, tħossa. Imma tara kif topera bil-fejqan, bil-ħelsin, bil-mirakli, għax il-preżenza tal-Alla timmanifesta tfisser. Kulħadd jgħid warajja, il-preżenza tal-Alla tintensifika, it becomes intensified. It gets intensified. When the presence of God intensifies, miracles happen. Miracles don't happen in God's omnipresence. Miracles happen in God's manifested presence. Ara povri dawk il-knejjes, xirki, komunitajiet, fej jgħidu l-mirakli għaddew, il-mirakli mhux għallum, il-fejqan mhux għallum. Alla m'għandux ifejja, ifejja jekk irid. Mela, il-preżenza tal-manifestazzjoni tal-Alla hija il-preżenza mirakoluża tal-Alla.
li tfisser ir-realm u l-sfera tal-ġenna tkun ġiet fuq din l-art. Ir-realm tal-atmosfera tal-ġenna tkun ġiet fuq din l-art. Hija r-realm ta' meta l-ġenna tinvadi d-dinja. Tiftakru x'talab Ġesu? X'talab Ġesu aħwa? Tiġi saltnatek? Saltna. Kulħadd jgħid saltna. Ġesu ma ġabx reliġjon, Ġesu ġab saltna. Ġesu ġab saltna. It-temporanju huwa natural jiġi sospiż b'dak li huwa ir-realm tal-ġenna jimmanifesta fost il-poplu tal-Alla. Hija meta dak li huwa etern jinvadi dak li huwa temporanju. Meta il-preżenza tal-Alla timmanifesta, ħanilkom xi mela. Isimgħuni aħwa. Number 1, kif ħanaraw fl-aħħar, kisser kull dubju minn fuq ħajtek. Għax inti tista' tkun fil-preżenza tal-Alla u ma tirċifi xejn. Infakkarkom li Ġesu f'Mark 5, Luqa 5 wkoll kien hemm nies li fiequ waqt li kien hemm nies li kellhom bżonn ifeqgħu xorta ma fiqux. Mhux għax Kristu ma rridx ifejqhom, imma għaliex ma kienux kapaċi bl-Ingliż jgħidlek to tap in, jipplagjaw mal-preżenza tal-Alla. Imma l-preżenza tal-Alla omnipreżenti hija dejjem għal kulħadd. Imma l-manifestazzjoni tal-Alla tiġi attivata fik bil-fidi. Waħda mill-ċwievel. Allura tħallix id-dubju waqfek jiblokkjak milli tirċivi dak li Alla għandu għalik. Meta xi ħadd, pereżempju, fil-preżenza tal-Alla, ġimgħa ilu aħna kellna Brother Stevie, tgħidilna malajr minuta kollox? Run quickly. Kellna dar raġel li kellu tumur ma nafx li ma naħax jgħidulu. Hawnhekk, kellu tumur hawn. Issa ġeneralment tumur ma jmurx waħdu. Ġeneralment tumur titmur l-isptar, jaħarqulek jew joperawk. Fil-preżenza tal-Alla, qed ngħidilhom pratikament it-testimonjanza tiegħek hemm s-sajdenti wkoll jisimgħu. Fil-preżenza tal-Alla, waqt li kien hawnhekk fuq il-park, dat tumur waqa' minn imnuħru. Waqa' minn imnieħru. Mela simgħuha. Dak li tobba setgħu operawh u seta' kien fiq. Imma jkun hemm proċess, kulħadd jgħid gradwali. Fil-preżenza manifestazzjoni m'hemmx gradwali, hemm instantanju. Għalhekk aħwa tgħid u hija ħanfiq bil-mod u Alla jgħidlek kollox mela ħanaqbel miegħu. Mela qgħod bagħti. Għalfej tillimita l-Alla tgħid ħanfiq bil-mod ma taqlek nista' nagħmel dak li d-dobba jagħmlulek f'ġimgħatejn nagħmlulek f'sekonda. Għax fil-preżenza manifestata tal-Alla in-natural moħħkom hawn jiġi sospiż. Il-bl-Ingliżi jgħid suspended. And eternity invades time. Għalhekk God, one of the reasons God's name is I am, not I'm going to be or I was. I am. Issa. Mela dan huwa wieħed mit-tfal tiegħi, ħelwin, gustużi, għal sweet jixbaħni jiġvera. Għajdilhom daqsxejn x'ġaralek straight to the point. X'kont qed tħoss, x'ħassej dak il-ħin u x'ġara x'rad u d-differenza minn dak nagħlaw issa ġimgħatej għaddew. Għajdilna. Il-passer kien bħallum qed jippritka u bħalma konna nagħmlu l-qima l-ewwel beda kellu l-kliem kien ħafna bħallum infatti u bdew jiġu ħafna nies quddiem hawnhekk u kien hemm il-preżenza tal-Alla aħna bdejna nħossu hawnhekk ukoll. Tħossuha. Kienet il-preżenza tal-Nġibli bdejna nħossuha f'ġisimna wkoll u l-mulej beda jfejaq ħafna nies hawnhekk qudiemi
U f'daqqa waħda ġini uġieħ f'imnieri f'dak il-moment u niftakar nistaqsi f'qalbi l-mulej kif qed iħoss uġieħ f'imnieri meta nara dawn in-nies kollha jfiqu taħt fil-preżenza tiegħek mulej. U kont naf li l-mulej jista' jagħmel kollox allura qapajta fuq bil-fidi li l-mulej jista' anke jneħħi dak l-uġieħ ma kontx naf x'inhi. Il-pastor baqa' jippritka u mbagħad jisu jiflowja fil-preżenza u nkompli kelma u bdejt nistħin fuq imnieri hawnhekk għax kien vera kwiet fin minnu hekk u naf li kien hemm xi forsi jħoss minnkom rajtuni. U mbagħad meta spiċċa il-messaġġ reġa' qalilna biex nibdew indoqqu u niftakar ngħid il-mara tiegħi li bedu juġani imnieri ħafna. L-uġieħ bedu juġani fuq wiċċi kollu anka snin jibdew juġawni. U mbagħad f'daqqa waħda kif il-passer qalilna biex nerġgħu nibdew ndoqqu għad ħanerġa' nipprova nagħmel naqrek b'imnieri. Anka bdejt kif immissu bedu juġani hekk f'daqqa waħda. U kif għamilt it-tixu hekk u bdejt naffas ftit jaqa' dan il-polip jew tumur jew x'inhu minn ġobnieri. Kien kbir kważi daqs nofs subajja kbir, ġifieri kien vera kbir għal xi ħaġa ġobnieri. U niftakar tant kien kbir li ħadd qata' u mort fuq kobtejja għax bdejt ngħidha qabeċċa minn imnieri hawnhekk. U bdejt nistaqsi. Ġifieri għal dawk li intom forsi taħsbu xi ponta żgħira qed nitkellmu qisha daqs munita baqa'. Mela, daqs munita 50 cents tal-antiki minn dawk il-kbar. U mbagħad għamilt naqra riċerka malajr. Iċċekkjajt il-wejt għalli se jkun jekk tifx wejt minn dak nalla? U kont naf li l-mulej ħelisni, kont imbati anka sentejlu kelli dil-problema b'imnieri u kont inħlist minna bil-grazzja tal-arġajt u beda kelli dil-inflammation, kelli blockage u l-mulej esponija fil-glorja tiegħu. Glorja l-ġesu. U l-lumur ġenata għandi nifs għas niftakar għat naħsħat. Amen. Amen, amen, amen. Thank you, my brother. Ġara fil-preżenza talla dak li jista' jsir gradwalment Alla jagħmlu instantanju. Qed tifhmu? Halleluja. Għalhekk inti meta tirċievi fejqan tgħid u hija sanfiq f'ġimagħtej. Le. Issa. Il-preżenza talla l-abilità biex Alla jfejqek f'ħakkatajn qiegħda preżenti. Imma jekk inti tgħid mela jiena issa nfiq ftit Alla jikkomodak għax il-fidi tiegħek kemm waslet. Fidi tiegħek kemm waslet. Amen? All right. Mela. Aħna jiena u int ħanidu hekk għal l-kreazzjoni talla Adam u Eva, aħna konna ikkreati fil-preżenza talla. Fl-aħħar mill-aħħar jiena nemmen li kull kreatura, speċjalment umani, anka l-kreaturi l-oħrajn anka l-annimali u l-ħxejjex, dak kollu li huwa ħaj jixxenna għall-preżenza talla. Amen? Imma mħabba dnub, aħna tlifna dik il-preżenza tanġibli talla, tanġibli. U l-glorja talla. Amen? Fil-ktib tal-Lut, kapitlu 12 vers 9, tejtek isimgħuha. Alla jissejjaħ il-missier tal-ispirti u l-ħajja. Kontu tafu li Alla jissejjaħ il-missier tal-ispirti? Bl-Ingliż tgħidlek to the Father of spirits and live. Jon kella bil-Malti tgħidek hekk kara. Mela aħna kemm aktar għandna nkunu suġġetti għal missier l-ispirti tas-sema biex ikollna l-ħajja ċertu bibi Maltin il-kelma l-ispirti għatawa sfortunatament. Ma jekk tmur fl-Ingliż is-siba the Father of Spirits. Kull spiritu fid-dinja fil-kreazzjoni ħareġ minn Alla. Però mhux kull spiritu ħajritorna lejn Alla. Aħna nirringrazzjaw il-Sidna Ġesu ħanerġgħu nirritornaw lejn Alla. Infatti aħna diġà issa ħaġa waħda mal-mulej. Alla dejjem fittex li jirrestawrana lura fil-preżenza tal-glorja tiegħu.
Tiġadna li Ġesu ma ġiex biex jibda xi tip ta' reliġjon. Imma Ġesu ġi biex jikkrea poplu ta' saltna, kreaturi ġodda biex jisimgħu din il-kelma biex jaċċessaw is-sferi, ir-realms tal-glorja tiegħu. Kelma naqra għalhekk qedtilkom il-lejla tkollkom il-ġuħ biex tirċevu għad il-kelma. God created new beings who will access his glory realms again. Ġesu ġi waħda mill-motivi hija biex jerġa' jirrestawra lura f'idejna iċ-ċwievet biex aħna niftħu meta jxati tik ċavetta, iċ-ċavetta x'tagħmel bija inti? Tagħmilha keychain. ċavetta biex inti tiftaħ xi bieb hu. Ġesu tagħna ċwievet f'Mattew 16 l-ewwel qala lil Pietru ma qalx lilek biss Pietru qal lil dawk kollha li jemmnu. X'imbagħad tara terġa' f'Mattew kapitlu 18 minn vers 15 sa 19. U għandek imbagħad pereżempju Luqa kapitlu 10 u kapitlu 9 fejn jitkellem jiena tajtkom seta' u awtorità u qawwa. Dak ċwievet, mela meta Ġesu tagħna ċwievet u awtorità, x'tiftaħ bihom aħwa? Ġieli ħsibtu għadi x'tiftaħ? Biċwievet x'tiftaħ? Bl-Ingliż realms. We open realms. Ħantukom eżempju ċar. Il-mulej juża lili u lilkom għax iċ-ċevetta għadha f'idejna. Iċ-ċevetta mhix qiegħda f'idejn l-anġli. ċevetta qiegħda fin-nies tal-kreazzjoni ġdida. Meta bniedem talla mara jew raġel, m'hemm bżonn ikollha xi titlu, jew laqqas pożizzjoni u laqqas bil-fors ikun paste. Ma meta bniedem talla jimxi vera mal-mulej, dak il-bniedem isir l-aċċess għal mirakli ta' ħafna. Kulħadd jgħid warajja, jgħid jien ċavetta għal mirakli, għal realms, għall sferi tal-livelli tal-preżenza talla fuq ħajti, fuq familti u fuq in-nazzjon kollu tiegħi. Għalhekk Ġesu jgħid kull ma issa torbtu fuq l-art jiġi marbut fis-sema, mela jiena nagħlaq jew kull ma tħoll fuq din l-art jiġi maħlul fis-sema, mela jiena nista' niftaħ. Do you know what we do? What many churches do? Jiftaħ il-bib tan barra u wara ftit jagħmilhom sermonett jew omelija, nofshom jorqdu, nofshom inlupjati u mbagħad jerġgħu jitilqu jalaq il-bib. Hemmhekk jipprattikaw tiftaħ u tagħlaq, torbot u tħol. Meta Alla krea lili u lilek fi Kristu dejjem, tagħna ċfievet biex niftħu bibien ta' realms, spheres, atmosphere, realms. I like the word in English. We open spiritual, heavenly realms. Do you know why you need to open them? Because in many people, they are still closed. F'ħafna nies għadhom xorta daw ir-realms għadhom magħluqin. Mela ħan jaħdu fejqan. Il-fejqan il-miraklu rajna fi Steve, xi ħaġa ġara dakinhar li ovvja ma ġarax qabel għaliex dak ir-realm għal dak il-miraklu xi ħaġa kien hemm magħluqa. Fil-preżenza talla, dak li forsi anke jiena qed ħareġ minn fommi li għall-kelma talla, fetaħ realm biex jirċievi miraklu. Meta l-pastor jew ministru talla jgħajatlek, ifraħ. Iċ-ċajetta għadha fidejh. Wasal
biex jinfetaħ il-bib tiegħek. Amen? Thank you, Jesus. Mela l-mulej kreja poplu tom awtorità u ċwivet biex jiftħu realms fir-realm spirituali biex jaċċessaw realms differenti. Inti tafu li Alla għandu ħafna realms. By the way, fil-Malti jgħidu għamot ieħor. Ħanarrikom l-iskrittura. Smewit. Bl-Ingliż għaf x'inhuma? Heavens. Issa ħafna minna naqraw din l-iskrittura u naħsbu qed jirreferi għall-ġenna. Mhux qed jirreferi għall-ġenna, qed jitkellem għal heavenly realms. Allura ħafna Kristjani, praise God, jifirħu l-arsejlin il-ġenna, praise God, imma iħallu l-bibin tal-heavenly realms ma luqa in the meantime. Do you know that everything you need already exists? Now that should make you right now get on fire and be revived in Jesus' name. Taf li inti dak kollu li għandek bżonn tiġu jeżisti. This is super duper revelation. Everything you need already exists. But it has to be opened. Dak kollu li inti għandek bżonn tiġa jeżisti. Miraklu, finanzi, relazzjonijiet, breakthrough, sinjal, ġubiet, tiġa jeżistu. Imma l-ħafna Kristjani jibqa' magħluqa. U ħanejdilkom kif kemm għandkom tixtiequ titalmu kif iżommu magħluqin. Ħa xorta ħanallimkom għax xi minnkom tant tagħmluha tajjeb li vera tiżommu magħluqin daw ir-realms. Ħalli intom tindunaw biex ċertu affarijiet ma titollerawhomx f'ħajjitkom biex dawn il-heavenly realms spirituali tas-smewiet, mhux tas-sema jew tal-ġenna tas-smewiet. Tinfetħu. Amen? Alleluja. Għandikom eżempju ieħor. Kemm hawn minnkom qabel ma ġejtu River of Love mortu jew kontu parti minn knies jew knisja differenti qabel. Praise God. It's okay. No problem. Praise God. No problem. It all works together for good. For those who love God. Kollox jaħdem għas-sewwa, tajjeb għal dawk kollha jħobbu l-mulej. Però meta bdejt tiġi River of Love, bdejt ikollok viżjonijiet, ħolm profetiku, profesiji. Kemm minnkom? Olli dik. Tidnejdilkom għaliex? Because this is a place on earth that accesses realms. It's powerful revelation. It's powerful truth. This altar is an access for heavenly realms. Dal-artal mhux l-injama ta' għax l-injam tista' tagħmlu barbecue trid. Għalkemm ma nixtieqx għax sabiħ. Mhux peress li hawn ġimilu hawnhekk, ġimilu kien brother, ġimgħatejlu meta. Konna madwar 50 ruħ, kellna id-djakni, ir-responsabbli u dawk li huma parti bil-Ministeru tal-Għajnuniet. Konna hawnhekk l-ġimgħa kien. Kemm minnkom kontu hawnhekk dakinhar? Ħadd ma kienet ikun idoq, ħadd imma aħwa għamnuni minn marxa minni tħabbil xasek mhux ħa nipprova nikkonvinċik. Imma daw kollha li konna hawn preżenti, bdejna nitolbu bil-lingwi. F'daqqa waħda bdejna nisimgħu il-mużika. Ma kien hemmx background music da. U l-anġli kantaw. Allora jien smajta ċara. U jien naħseb talet nisma' ħajna biss. U mbagħad semaħħa kemm hawn minnkom li kontu smajtuha. Smajnija audibly, letteralment bil-widna. U bdija ovvjament mhux biss. What happened? We tapped into a heavenly realm. Ipplagjajna u niftakar il-mulej fl-Ispirtu Dejx għalli dakinhar. Għalli dak li qed tara u jitiġri issa stess
Għaliex hawnhekk għandi f'poplu miegħi bħalissa preżenti li apparti li jħobbuni li huma tiegħi imma nies li jħobbu jaqduni. Jaqduni. Alla jħobb il-kulħadd. Imma mhux kulħadd tħobb l-Alla. U tħobb l-Alla billi tagħmel dak li Alla seħħlek biex tagħmel. U meta tagħmel hekk, Alla jsawwab fuqek preżenza dejjem tiżdied u tiġi intensifikata. Amen? Halleluja. Mela Ġesu ġi u waħda mill-affarijiet li għamel huwa taċ wievet biex il-poplu tiegħu jaċċessa ir-realms tal-glorja biex idaħħal oħrajn fihom. Biex jieħdu nies erwieħ fl-istat oriġinali li Alla krihom għalihom. Id-dem ta' Ġesu Kristu, u dan nista' nagħmel bosta messaġġi fuq huma xi wħud minnkom għadkom sejtu blood covenant. Id-dem ta' Kristu Ġesu huwa dak li tana aċċess bħala Knisja, il-poplu tal-Alla ġifieri, għat-tron tas-sema. U biex fih u permezz tiegħu aħna nkunu nistgħu nidħlu fil-ġenna. Però taf li inti fil-Bibja titkellem fuq tronijiet mhux tron biss wieħed. Hemm wieħed tron li huwa tal-Alla fuq it-tronijiet kollha. Kull tron għandu realm. Now this is super powerful and I'm super excited to share it. Every throne has its dominion, its realm. How many throne realms have you plugged into? Kemm realms sopranaturali irnexxielek sissa tiftaħ? Fil-ktieb ta' Efesin 2:6 ismgħu x'jgħid Pawlu. Ġesu għajjimna miegħu u qegħdna fis-smewwiet ma' Kristu Ġesu. Smajta di? Mhux poġġina fil-ġenna, ħafna mid-drabi aħna naqraw di skrittura. U naħsbu li għalet jgħid li aħna diġà qegħdin fil-ġenna, aħna maħniex fil-ġenna, inta dek f'Malta. Issa forsi jekk tgħix Paradise Bay, forsi dik xi ħaġa oħra. Imma pija għadna f'Malta. We are not in heaven yet. Imma il-wirt tagħna huwa li aħna Ġesu tagħna aċċess biex inkunu fir-realm jew realms jew sferi ta' smewiet. Amen? Biex juri, kulħadd jgħid juri. Il-kelma juri taf mill-li ma ġejja tara, mill-kelma tara. Smajta di? Smajta di? Mhux biex jippriedka u jemnu ma jarawx, u mberkin dawk li jemnu ma jarawx. Imma mberkin iktar dawk li jemnu jaraw. Għax aħna m'għandniex fidi li tennu ma tara qatt xejn, imma fidi li temmenu tara. Tifhem? Mela aħna ġejna mogħtija. Għajjimna miegħu u qiegħdna fis-smewwiet ma' Kristu Ġesu biex permezz tagħna juri fi żminijiet li ġejjin l-għana bla qies tal-grazzja tiegħu. Efesin 1:3 Marwel. Efesin 3 tuħdu pjaċi? Bħalissa intom id-din f'realm. Right now you are in a realm. It's called the natural realm. Id-din f'realm naturali. Imma min ikollu ċertu ġuħ, għaċ, resa iktar lejl mulej, jibda jitteppja, ma nafx kif tgħidha bil-Malti, jaċċessa realms sopra in-natural. Għalhekk inti ċertu nies, ismawni,
Meta jiena jkolli word of knowledge, word of wisdom, u jiena ħan iżdied fihom daw ħafna iktar, għax nixxenna għalihom kontinwament. Sewwa, u mirakli u profeziji, jekk inti Simon, jekk inti tmur xi knisja u xi darba mort jgħidulek dawn l-affarijiet m'għadhomx għallum, aqbad l-exit, tħares lura u iġri l-barra. Iġri, mhijiex l-ebda b'mod xi tip tixbaħ il-Knisja li Kristu iffonda fuq din id-dinja. Bl-ebda mod. Meta jiena jkolli kelma tarfin u nara ċertu affarijiet nibda nelma, taf x'ibda jiġrili? Fl-ispirtu, fir-rem tal-ispirtu, għalkemm qiegħed fin-naturali fil-ġisem, but in my spirit I'm accessing the supernatural realm. Mela, xi ħadd illum kien irrejpjat ta' żgħira x'ġara. That was a specific word. Kif ġiet irrilejsjata x'ġara il-mara? Li tinħelles. Hold on, li kieku mettix dik il-kelma. That realm would have never been opened. Do you see why it's important to go to an anointed church, sit under an anointed man of God? Anointed might fissirx perfect. Perfect is only one. Meta jkollok word of knowledge, word of wisdom, dak il-ħin il-persuna li qed jopera mhux bil-forx fuq pulptu tista' tkun qed tevanġelizzaw fit-toroq. Qed taċċessa realm biex dik il-persuna inti iddaħħalha f'dak ir-realm. Imma inti imma tista' tiddaħħalha f'dak ir-realm. Mhux ix-xjenza, mhux il-mediċina, mhux it-tobba, mhux il-professuri. Inti ċittadin tas-saltna tas-smewiet. Mhux saltna tal-ġenna. Smewiet. Realms. Amen? I'm loving this. Are you loving this? Are you enjoying this? Qed taqbdu xi ħaġa? Min hawn ftit ieħor ħanistaqsi li xi minnkom għax xi minnkom ħatirċievu kliem ċwievet biex tiftħu realms ta' ħadd ieħor. Issa stess, il-lejla stess. Xil-lejla għal-mulej fl-ispirtu tiegħi l-lum għalli smajtu jgħidli fl-ispirtu tiegħi, rajt mhux minn dil-widna, għalkemm ġieli smajtu audibli l-mulej fil-ħajja tiegħi imma dik kienet xi darbtej biss, mhux xi ħaġa regolari. Imma xi kultant ikellimni li jkun ċar daqs li kieku smajta tajjat ta' f'widnejja. Imma fl-ispirtu tiegħi ħassejtu l-mulej jgħidli għallimhom kif jaċċessaw ir-realms. Għax inkella jisimgħu messaġġ, jitilqu d-dar jgħidu għaw x'messaġġ kien dak u jibqgħu l-istess. Exercise. Amen? Amen? How many of you ready? Kulħadd itella l-antenna? Tella l-antenna? Ok, għaw xi minnkom l-erja tal-antenna tiegħek is-saddat? Amen? Mela, Efesin wieħed vers 3. Come on, jiena nemmen, onestament, din hija s-sena tal-preżenza tal-mulej manifestata fuq id-dinja. U smajt għaddejja oħra tal-la jgħidu l-istess. Efesin wieħed 3. Imbirek Alla u missier Sidna Ġesu Kristu li berikna b'kull xorta ta' barka spirituali fej fis-smewiet fi Kristu. Mhux fil-ġenna. Fis-smewiet. Bl-Ingliż taf xi tgħidlek?
Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly realms in Christ. Kulħat jgħid realms. Amen? Kolossin 1 vers 3. Nizzu ħajr dejjem lill-Alla l-missir ta' Sidna Ġesu Kristu u nitolbu għalikom għax aħna smajna bil-fidi li għandkom fi Kristu Ġesu u bil-imħabba ta'kom għal-qaddisin kollha. Imħabba fit-tama li hemm tistennikom ismaħħa di. Imħabba fit-tama li hemm tistennikom fis-smawiet. Issa l-kelma tama, ħafna xorta waħda ma jfuwix. Tama tfisser aspettattiva. Mhux xi ħaġa li tistenna fil-futur, expectation. All right? Jiġifieri hemm fis-smewiet affarijiet li huma diġà lesti biex jiena u inti naċċessawhom. Fl-ewwel Korintin, morru warawha malajr, kapitlu 2, tajt l-iskrittura Halleluja. Tajtek min vers 6. Aħna nagħmlu l-erf fost dawk li huma perfetti ma mhux l-erf ta' din id-dinja anqas l-erf tal-prinċipiet ta' din id-dinja li se jimtemmu fix-xejn. Nagħmlu l-erf tal-Alla moħbil f'misteru li Alla fassal qabel iż-żmien għall-glorja tagħna. Dajjak tmur tomodu jkissillek ix-xedaq. Ebda wieħed mill-mexxejja ta' din id-dinja marfuħ. Kieku għarfuq għad ma kienu se jsalbu l-mulej tal-glorja. Ma bħalma huwa miktub aħna nħabbru dak li għajn qatt marat u widna qatt ma semet u dak li qatt ma tnissel fil-qalb il-bniedem mela sena ftit. Mela Pawlu ħabbar affarijiet li l-ebda bniedem ma jabihom. Min fejn ġabhom da? Mir-realm ta' smewiet. Mill-heavenly realms. U ġabhom għal da għalina. Il-Vangelo ta' Pawlu, Kristu ta' julu, mux l-apposta ta' julu. Meta Pawlu kien, morrek taqraw Galatin kapitlu 2, meta Pawlu intaqa' miegħu ma' Ġesu, sewwa Ġesu intaqa' miegħu, għamel madwar 4 snin fid-deżert Pawlu. Jalmu Ġesu. U Ġesu uriħ affarijiet li Pawlu jgħid mamma mija ma nafx kif nista' niddiskrivihom. Affarijiet li l-ebdajn għatmarata, widna għatma sebet, imma dak ġi preparat għalina ħwata. U taf meta preparat għalina? La tmut, taddim il-purgatorju, nitolbu naqra lik biex mbagħad tmurem wara ħafna snin. Ippreparat għalikom issa. Ekk jgħid Pawlu. Ippreparat għal dawk kollha li jħobbuh u jiġi rrevelat lilhom bl-Ispirtu Santu. Issa. No. Allura meta inti tibda topera f'din ir-realtà, inti tispiċċa tiġi. This is powerful. A conduit of the heavenly realms released on the natural realm. Inti ssir conduit ta' realm spirituali sopranaturali biex jiġi rilisjat fuq ir-realm naturali. Alleluja. Bl-Inglis tgħid isma' wadif, bit-TPT jgħid jekkara, your faith, Colossians 1:5. Your faith and love rise within you as you access all the treasures of your inheritance stored up in the heavenly realms. Mamma mia, amen. Dirrit seminar għali għabis. Access the treasures of your inheritance. Sena ftit. Biex aħna naċċessaw it-teżori li hemm li huma wirt tiegħek, taf li int għandek wirt? Xettilkom jinftidilu qedtilkom dak kollu li għandu bżonn diġà għandek.
Jom kalla ħani da sena fdi. Da kull għandek bżon tiġa għal-est għalik. Tiġa jatem. Tiġa jesisti. Imma jgħat fil-heavenly realms, fil-realms tasmewit. Tasmewit mux il-isħab, tasmewit, il-realms tasmewit. Ġessu għal fi Ġwanni kapitlu 14, jiena se għand il-missier, għan ippreparalkom kamra fil-hotel tal-missier, ħafna kan naħsbu li l-mulej mar u mar jippreparalna xi villa. Sawan wieħed irida tal-bambu, li uħor irida tal-irħam. Għala tgħidlek jiena mort nippreparalkom kmamar jon kella realms. Realms. Issa, jekk kint moħħokaw, għax is gonna get you excited, jekk inti ġenwinament imwilet miġri ġenwin, inti diġa tokkupa l-ola realm. Imma l-ola realm, għax taħtu hemm ħafna realms oħra. Imma minnu ta' Kristu vera, mux ta' biċċajt, jew ma ta' xaħat għandu xi lanzita kontra l-pastor, jew kontra t-sija, jew kontra l-kuġina, jew kontra Minu vera ta' Ġesu, tiġa ijat fl-ola realm. Għax Ġesu fl-ola u jina wenti id miegħu. Fuq kull realm. Ismawni, tiftakru meta Pawlu kellu trip. Xi tfisser kellu trip? Because he was high and he had a trip. Leax, Pawlu meta l-mulej derlu, ma nafux eżattament meta kien, ma f'dawk l-4 snin xi darba il-mulej ħadu fil-realm ta' smawajt. Għadda mill-ewwel realm naturali. It-tieni realm fejn mekra setat, qawwiet, prinċipati. U mbagħad mar fit-tielet realm smewiet, mux ġenna, smewiet. Issa, f'daw ir-realms xorta hemm ħafna tronijiet. Intom taf li fuq Malta u tron? Taf li fuq kull pajjiż hemm tron? Taf li fuq kull raħal hemm tron? Issa, jekk il-Knisja jinexxila ta' bada din, dawk it-tronijiet tal-għadu jaqgħu u jiġi stabbiliti tron ta' Kristu. This is heavy duty for you tonight, right? Hallelujah. Fil-spiritu tiegħi dil-ġimgħa smajt kelma changing of the guards. Changing of the guards. Għaw xaħat minnkom jaf xi tfisser changing of the guards? Xi tfisser? Xi tfisser? Ma xi tfisser? Meta jinbidel ix-shift. Things are shifting in our nation, brothers. And do you know why they're shifting? Because River of Love is here and it's going to stay. They're shifting. They are shifting. They are shifting. Hallelujah. Għadu gloria lil-mulej. Hallelujah. Jesus. Isimaw Kolossin kapitlu 3, brothers and sisters, ejja waħda. Kolossin 3:1. Jekk tidu iktar, ejja wada fil-ħodu. Jekk intom irxuxtajtu ma' Kristu, fitxu l-ħwejjeġ tas-smewiet tas-sema, tar-realms tas-smewiet, fej Kristu qiegħed fuq il-lemin tal-la, aħsbu fil-ħwejjeġ tas-sema. Jiġifieri aħsbu il-Kristjan għandu jaħseb fuq dawn l-affarijiet. Mhux dawk tal-art. Għax m'għandix karozza. U għax qabdit niżaqqiet uġani.
U għax hemm logħba rid nara qed timmissja ir-realms tas-sema. Hallelujah. Kolossin 3 vers 1 tgħid, yes, feast on all the treasures of the heavenly realm and fill your thoughts imla l-ħsibijiet bir-realtajiet tas-smewi. River of Love hija gateway fejn dawn l-affarijiet aħna prone għalihom u jseħħu għax nafuhom, nemnuhom, nimxu fihom u minħabba d-dilka tal-ispirtu tal-anointing Alla li Alla fil-grazzja tiegħu oġbu jpoġġi fuqna. Għall-glorja tiegħu, għall-glorja tal-isem għaddis tiegħu u biex u jiġi rrevelat mal-poplu tiegħu. Kulħadd jgħid River of Love. Jien ukoll conduit għal realms tal-preżenza ta' jien bħala tal-barkit Alla u tal-sferi Alla biex jimmanifestaw fuq din l-art. Ġesu krea l-Knisja biex tkun punt ta' aċċess għal-realms tas-sema u għal-glorja Alla. Alla ma milx il-Knisja biex tkun xi mużew tal-antikitajiet u biex immur nisma' omelija ħelwa. Il-Knisja għandha tkun il-post, mhux nitkellem għall-binja, il-Knisja għandha tkun il-post fejn Alla jinżel fl-art. Fejn il-manifestazzjoni tas-smewiet tal-glorja Alla tinżel u tmiss din l-art. Fejn is-sobnatural jinvadi n-natural. Fejn il-smewiet jiltaqa' wiċċ imwiċċ mal-art, mad-dinja. Kristu Ġesu tagħna da wiċċ wivet. Għalhekk jgħidilna ara jnantikom l-infitaħ tas-smewiet. Infitaħ, kulħadd jgħid infitaħ. Mela mhux wieħed imma ħafna. U mhux sema, smewiet. Mhux realm wieħed, ħafna. Amen? Pawlu l-Apostlu aċċessa daw smewiet. U kteb fihom fuqhom f'Efesin 6, 2 Korintin 12. Dak li kiteb Pawlu. Meta Alla urih Kristu, urih realms sferi ta' smewi. U ġi għallimna fuq. Se kiena u inti, nkunu dak il-poplu li f'isem Kristu ħankunu kulħadd jaqbel. Li aħna nkunu dak il-pjattaforma li naċċessaw il-realms ta' smewiet dil-ġenerazzjoni tinkiteb bija u bik. Amen? Hallelujah! Thank you, Jesus. Dal-waqt ħat irċivu, anzi xivut minnkom tiġi qed tirċivu. Moħkom għaw ħallintom kama minnkom ma vera tixtiqu taċċessaw daw l-affarijiet. U ma available għalikom, fi Kristu. Di mhix xi ħaġa li min jaf kemm rajnija u għaddejnija. Imma lekk il-Bibja ma tistax tgħid għax rajt il-Bibja. Le, l-Bibja qrat lilek. Le, ma tibqafx taqraħ għall-Bibja qalbi. Xi kultant jiena nibda ngħid tara. Per esempio il-messaġġ tal-lum, il-messaġġ ta' qabel. Nibda ngħid il-lista kemm kien tajjeb kieku għall-konferenza. Imma tgħid ħajkolli messaġġ għall-konferenza. Nibda sejrek. Għaskem kien sabiħ dal-messaġġ tgħid ħajkolli messaġġ għall-ġimgħa d-dieħla u Alla jerġa' jiftaħ realm ieħor. Amen. Hallelujah! Thank you, Jesus. Amen. Jesus. Meta ġaħat jgħidlek, moħkom għaw kristjani sewa u prezenti u sew fuq il-YouTube, televizjoni u Facebook. Jekk xaħat jgħidlek, daw mhux affarijiet għalina tal-lum, għax il-marakli u s-sopranatural għadda. Kun naf!
li dak li qed jgħidlek huwa reali għalih. Ma mhux għalik. Għalih jew għalija tkun reali mhux għalik. Il-limitazzjonijiet huma vera jekk temminhom. Limitations are only true if you choose to believe them. Emmen l-impossibbli. Emmen li kollox huwa possibbli għalik u li xejn huwa possibbli għalik. Emmen li inti tista' għal kollox u tiflaħ għal kollox permezz ta' Kristu li qawwik. X'jista' jipprevenik u jwaqfek u jibblokjak biex tirċievi da kollu? Isma'wa, mokkamaw. Il-karnalità. Mbagħad inkomplu nitkellmu fuq di. Jekk inti persuna mmexxija minn karnal, fleshly ruled, ħajkollok diffikultà biex inti taċċessa daw ir-realms sopranaturali. Jekk inti tkun persuna ta' dubju u da nuqqas ta' fidi. Jekk inti tkun persuna dak li bl-Ingliż jgħidulu sin conscious. Kuxjenz inti persuna li tikkundanna li lek innifsek, moħħok fid-dnub, jew kella moħħok li għadek qatt ma rċivejt il-verità ta' min int fi Kristu. Jekk inti xi ħadd li dejjem għadek tħares lejn nifsek bħala midneb, jiena dudu, jiena mien xejn, mingħajr Kristu vera jiena xejn, dudu u ħmiġ tal-art. Immissa l-verità l-oħra tafa min int fi Kristu? Għax is-sint re. Int reali. Inti għandek DNA sopra-naturali. Divina. Għax l-ispirtu tijak mux uman huwa spiritu divin. Imwilet mismewit. Naf li ċertu kristjani ma jaqblux magħha, imma dak għax għadek ma ftaħx il-Bibja u ċertu realms għadek ma ftaħtomx. U kompli kritikom u ktar jifetħulek malajr. Għax minnu maqut ma' Kristu huwa spiritu wieħed mhux nej ma' Kristu. L-ewwel Korintin 6:17. Amen. Jekk inti tgħix fid-dnub, tiffornika, tidaj, tara affarijiet bajnek li taf li ħajniktu l-ispirtu tal-la fik. Tisma' affarijiet b'widnek li inti taf li ħajniktu l-ispirtu tal-la. Jekk tidu tkunu tafu iktar fuq dan, morru qraw Psalm 101. Min ħajitla fuq il-għolja tiegħek mulej? Hemm lista sħiħa. Fuq li molja taż-żebbuġ? Ġieli mor fuq l-għolja taż-żebbuġ hemm sabiħ, ma mhux għalik il-għolja tiegħek. Heavenly realms. Nuqqas ta' ġuħ. Jekk inti persuna tgħidli lejna kuntenta kif jien u fejn jien, id-dnub moqżis tal-familjarità. M'intix ħadd aċċessa daw ir-realms li Alla għandu lest għalik. Kulħadd iqum bil-wifa. Kemm minnkom onestament tgħidli pastor jien irrid li bl-Ispiritu Santu fi Kristu permezz ta' Kristu jien irrid nirċievi daw ir-revelazzjonijiet li hemm lesti għalija ta' dawn il-veritajiet biex naċċessa bil-ċwivet li Kristu tani daw ir-realms, sferi soprannaturali. Kemm minnkom tridhom da? Issa tagħllol xi dejk għax kulħadd qed jolli jdejk. Xorta Alla tjaralek qalbek, imma jiena nara lejk dejk. Dik qalbek ma naralekx, qalbek nara. Idejk biss naralek. Jekk inti dan trid dejda, qali dejk warajja. U wejdet talba warajja, poġġi jdejk fuq qalbek. Jekk inti fuq televiżjoni jew fuq il-Facebook, jekk inti dan persuna, din tista' taċċessa għalik. Irridu nibdew billi inti tkun verament imwieled minn ġdid, Tgħidlina mmur il-Knisja ma jfisser xejn, jekk tħalli bil-miftuħ anke l-kelb il-qattus u l-moża u l-baqra tgħaddi. Ma jfisser assolutament xejn. Trid tkun imwieled minn ġdid. Trid tkun imwieled minn ġdid.
You have to, not choose. There's no choice. You have to be born again. You have to. Issa, mela. ħanamel talba għal daw kollu li intom tiġa ta' Kristu. Għal daw kollu li intom tiġa imweldin mill-Ispiritu Santu. Għal daw kollu li intkom tridu iktar biex taċċessaw daw it-teżori li hemm lesti għalina fi sferi ta' smewiet. Kulħadd tgħid it-talba warajja minn qalbek. Number 1, ħalli ma noqdux nagħmlu talb żejjed u għal xejn. Jekk inti għandek xi lanżita, nuqqas ta' maħfra, offense, aħjar tneħħija issa. Neħħi issa. Jekk hemm xi dnub li inti għadek tant tagħnaq miegħek innifsek jaqbillek tindem minnu issa. All right? Kelma waħda u ruħek tkun infejqa. Issa kulħadd jgħiddi warajja. Missi qaddix. Grazzi tal-kelma qaddix tiegħek. Nemmina ma niddubitax li din hija l-verità tiegħek. U għalhekk mulej illum nippożizzjona li nifsi biex nirċivi dak kollu li inti għandek għalija. Illum niddikjara fuq bażi tal-kelma għaddiċa tiegħek li jiena vessela tal-Ispiritu Santu. Jiena persuna mwilda mill-ġdid. Jien kreazzjoni ġdida. Jien ta' Ġesu Kristu. Illum nemmen u niddikjara li jiena vessela conduit tal-glorja, tal-realms, tal-isferi, ta' smewit fi Kristu Ġesu għal din id-dinja. Jiena vessela fi Kristu tar-revelazzjonijiet, tar-rikkezzi, tar-revelazzjonijiet, tas-smewiet għal din id-dinja permezz ta' Kristu Ġesu. Niftaħ qalbi biex naċċessa dawn it-teżori fir-realms spiritwali, fl-sferi tas-smewiet biex jinfetħu għalija permezz tal-fidi li jiena nemmen u tal-obbedjenza tiegħi lejk mulej. Jiena nara u jiena nirċivi millum il-qoddim manifestazzjoni fil-ħajja tiegħi tar-realms spiritwali tas-smewwiet fi Kristu millum il-qoddim jum wara jum iktar u iktar f'isem Ġesu Kristu. Għajnejja nirċivi spiritu ta' revelazzjoni, ta' arfin, ta' daw ir-rikkezzi li jinsabu fir-realms spirituali tiġġalesti għalija u jiena naċċessom bil-fidi. Jien ta' Ġesu, jien maħsul bid-dem ta' Kristu, jien imbirek, jien midluk bl-Ispiritu Santu, jien minix qiegħtaw biżbaqal, jien qiegħtaw mibawt minn Alla, biskop għal Alla biex inwettaq l-iskop, l-għan u l-pjan ta' Alla sew f'ħajti u sew fil-ġenerazzjoni tiegħi. Xejn u ħadd mu ħajwaqqafni dak kollu li jint għandek għalija irrid nirċevih. Ħanibda naċċessaħ bil-fidi f'isem Ġesu Kristu. Amen. Ringrazzaw il-mulej. Ringrazzaw il-mulej. Għal dak kollu li jintom Facebook, YouTube u televizjoni. Illum dal-messaġġ kien għal nies li huma bil-ġuħ għal Alla. Jekk inti trid tesperjenza, tħoss, tara il-manifestazzjoni tal-Alla, iftaħ qalbek għal-mulej. Ibda qra l-Bibja, tkellem mal-mulej u ma tistax tibqa' waħdek. Il-fatt li inti qiegħed waħdek bħala Kristjan tiġa qiegħed f'ribelljoni totali dritta bla tlaqqiq, bla tlaqliq kontra Alla u kontra l-pjan tal-Alla.
U r-revelazzjonijiet Alla ma jtihomx biex ikkabbar ir-ras tal-qaddej jew il-qaddej tiegħu. Ir-revelazzjonijiet u aċċessi tar-realms tas-smewwiet tal-Alla fi Kristu, Alla jtihom qaddejja fidili biex jiddepożitawhom il-ġisem ta' Kristu. Mhux joqgħod iżammuhom għalihom. X'tambihom ir-revelazzjonijiet inti laqqas il-bażiku m'intix kapaċi tagħmel waħdek. Ir-revelazzjonijiet m'għandekx tambihom int. Imma Alla jtihom dawn l-affarijiet biex jibni u jisaħħaħ il-Knisja, il-poplu talla, biex il-poplu talla jwettaq l-iskop talla biex kif jkun fis-sema hekk ukoll iseħħ fuq din l-art. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Nħeġġitkom ejjew għada fil-ħodu. Ejjew il-ġimgħa d-dieħla. Ejjew għall-konferenza tal-Ispiritu Santu dal-waqt mill-11 sa mis-16 sa 16 ta' April, u mbagħad ġimgħa wara għandna seminar ta' dawk li huma leaders, ta' dawk li jkunu msejħin għall-Ministeru, ta' dawk li jixtiequ tal-muktar fuq kif tkun Ministru tal-Alla. Narawkom. Xerja dal-messaġġ. God bless you. Narawkom. Kulħadd jolli deħi mole. Tkellem